Fil-jiem li għaddew, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi sejjaħ lill-President tal-MUT Kevin Bonello biex imur Kastilja u jipperswadih joħroġ mill-Forum Unions Maltin. Il-President tal-MUT reġa' saħansitra sejjaħ Kastilja mis-Segretarju Privat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Edgar Gallia Kurmi fejn għal darb'oħra reġa' ġie diskuss l-istess suġġett. Fi stqarrija konġunta l-MUT u l-Forum ikkundannaw dan l-aġir u qalu li mhux ser jitħallew jiġu użati għal skopijiet politiċi. Anke l-Partit Laburista kkundanna l-aġir tal-Prim Ministru tas-Segretarju Privat tiegħu. U aħna niddeploraw kull pressjoni li ssir għal kull union, anzi nemnu li kull union għandha tkun ħielsa b'mod komplet li tappartieni konfederazzjoni bl-iktar mod ħieles. Anġlu Farrugia fakkar li gvern ġdid sa mill-ewwel jum tiegħu jagħti post lil forum fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Appella biex ma jkunx hemm intil politiku li ma jagħmel ġdid filwaqt li appella wkoll għal rispett lejn ir-rieda tal-MUT. Din mhijiex serjetà u ċertament m'għandix tkun parti mid-demokrazija ta' pajjiżna.